Id-deputat nazzjonalista Joe Ellis jidher li m'għandux biss dellijiet marbuta mal-abbuż tiegħu mis-siġġu parlamentari. Dan hekk kif Ellis kien skomdu wkoll li wieġeb meta mistoqsi dwar it-taxxa. Mistoqsi minn One News biex jikkonferma jekk it-taxxa tiegħu hux kollha mħallsa, Ellis ħapas lura u naqas milli jikkonferma. Taxxa kollha mħallsa tiegħek. Jiena meċċek. Ellis der evidentament skomdu b'mod speċjali meta bdejna nistaqsu dwar it-taxxa tal-kumpaniji tiegħu. Hawnhekk bleħnu miksur spiċċa jipprova iġib l-iskużi. Il-kumpaniji tiegħek u hekk kollox imħallas. Kumpaniji tiegħi hemm ħafna affarijiet li wieħed jieħu konsiderazzjoni, depreciation u investimenti li saru. F'kull ma jmur ikomplu jikbru d-dubji dwar l-operat ta' Joe Ellis, Bernard Grech naqas milli jaġixxi wara li Ellis stess ammetta li kellu interess fi proġett infrastrutturali f'Għawdex li dwaru huwa stess kien għamel pressjoni fil-Parlament. Il-Gazzetta kulħadd żvelat ukoll li Ellis ma ħallasx il-ħaddiema tal-kumpanija tiegħu u lanqas ħallashom il-bonus statutorju. B'ħaddiema li tkellmu mal-Gazzetta qalu li jinsabu mxebbajn bis-sitwazzjoni iżda jinsabu fuq kuntratt definit ta' xogħol għal 3 snin u Ellis rabathom li jekk itemmu dan il-kuntratt jistgħu jkunu obbligati li jħallsu penali. Ellis, l-avukat tal-Għaqda Repubblika, mhux l-ewwel darba li skonġra fosthom bl-eks kap nazzjonalista Adrian Delija. Fil-fatt f'ħarġa tal-Gazzetta llum f'lura f'Awwissu tal-2017 huwa kien appella lil Delija biex jirtira mit-telliq għall-kap minħabba djun li kellha kumpanija li kien involut fiha. Fl-istess artiklu huwa kien talbu jagħmel eżami tal-kuxjenza sabiex jara jekk b'dan id-dejn kbir li għandu ikun xalġit tal-Partit Nazzjonalista li jibqa' fit-tiġrija l-kap. Madankollu l-kuxjenza tiegħu Ellis qed iżomma rieqda u ma' One News tqarr li d-dellijiet tiegħu mhumiex problema għalkemm huwa membru parlamentari. Inti membru parlamentari. X'għandu x'aqsam. Ġieli skonġrajt ukoll, Dr. Ellis. Tużadi int min jiskonġra jrid ikun. Skonġrajt ikun